Il-fatt li l-liġi tal-ugwaljanza daħalnija fl-ewwel ftit ġimgħat ta' gvern ġdid se tagħti sinjal b'saħħtu ħafna lil minoranzi, stqar il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervent telefoniku fuq One Radio, fejn qal ukoll li l-bidliet proposti fil-liġi huma riflessjoni tal-bidla li tinħass fis-soċjetà ċivili. Għaldaqstant huwa id-dmir ta' kull gvern li jilleġisla biex jadatta skont il-bżonnijiet tal-poplu. Li kieku wieħed ma jilleġislax dan il-mod, u li kieku l-politiċi aħna bħala strument tas soċjetà m'għandunajniex din il-bidla, is-soċjetà ċivili kienet tisforza din il-bidla, u għalhekk din l-appell tiegħi lill-klassi politika iddaħħlux raskom fir-ramel. Araw il-bidliet li għaddejjin fis-soċjetà x'is-soċjetà mhux ħadd tistennina. Hawnhekk fakkar kif is-soċjetà ħadet irridni f'idejha fil-passat fuq il-kwistjoni tad-divorzju u tal-morning after pill u l-liġi tal-ugwaljanza antiċipat dan il-bżonn. Il-Prim Ministru irrefera għal fatt li hemm deputati nazzjonalisti li qed jargumentaw kontra żwieġ indaqs għaliex jemmnu li din kwistjoni ta' tolleranza u għalhekk mhumiex jifhmu l-argument tal-Gvern. Aħna mhux fil-livell tolleranza qegħdin, aħna qegħdin fil-livell tal-aċċettazzjoni u taċ-ċelebrazzjoni tad-diversità li hija talment differenti. Emendi illi qegħdin jitresqu minnaħa tal-oppożizzjoni jew taħut mill-oppożizzjoni li jgħidulna ħallu l-affarijiet kif huma, imma żidu kategoriji oħra. Le, meta tagħmel hekk qiegħed tiddaħħal id-distinzjoni, qed iddaħħal id-diżugwaljanza, qed iddaħħal il-fatt apartheid soċjali għax qed tagħmel segregazzjoni. Alex stqar li iktar jirrispetta deputat li għamel argument kontra u jivvota kontra għaliex ma jaqbilx mal-liġi milli min jitkellem totalment kontra u jivvota favur għaliex dawn tal-aħħar m'għandhomx prinċipji. Din hija kwestjoni ta' prinċipji importanti ħafna. Nemmnu li din kemm hija liġi mhux ta' importanza nazzjonali, ta' importanza storika. Din il-liġi nhar l-erba' li ġejjin aħna nkunu fil-mezzi tax-xandir internazzjonali. Huwa importanti li ma jkunx hemm ekwivoku, jien nifhem li jekk biedew ħajvvota favur, ħajkun gburi li vvota favur. Jekk biedew ħajvvota kontra, ħajkun gburi li vvota kontra, jekk biedew ħajastieni għax jitħoss fil-kosċenzja tiegħu illi jagħmel hekk. U jilli ngħid huwa kemm jingburi li wettaqna dan il-pass